Il-konfuzzjoni fiż-żewġ fazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista komplit terrenja Fis-sija ta' qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista, il-fazzjoni ta' Simon Busuttil li issa tinsab wara Teriz Komodini Kakija, issa ġiet rapportata mill-Molta Today li ponta li ssejjaħ Kunsil Ġenerali biex delija jiġi anki sfiduċjat f'dan l-organu tant importanti fil-Partit Nazzjonalista. Din l-aħħar minn sensiela ta' manuvri qed tiġi kontestata mill-Kap Adrian Delija li kwota mill-istatut il approvat ftit tal-imilu li għajt li jridu jaddu sentejn minn du jkun vot votta fiduċa iħor fil-konfront tal-kap u ddim il-Kunsil ġenerali. Madankollu kollu tal-fazzjoni buzutti tisħu li l fatt li l-istatut il-ġdijt ġi approvat ftit tal-ġematilu allura l-argument ta' delija ma jirendix. L-erba waran ufsenari deputati li sfiduċjaw li l-kap Eidrin Delija Abdu u telqu l-barra wara bis 5 minuti jek kif deli jamajriċ jajdilom -um, x'passi passi sejjiħu l-qoddim wara li ġis fiduċa lit darbiet fġima u il grupp parlamentari mal-President tal Republika u fl eżgottiv tal partit Nazzjonalista. Minnaħa l oħra il-fazzjoni delija tinsab maqsuma. Minna ħa għandek dawk meqjusa bħala moderati li jridu jfittxu rekonċiljazzjoni ma' deputati ribelli. iżdan bat em grupp ieħor vuċi b-saxhita fil partit Nazzjonalista li trit li l-Kap Ejdrin Delija jieħu l-azzjonijiet u jkeċċi li dawk li ilhom tliet snin jagħmlu ħsara l kap u l-partit f'tal pjetà. Il-grupp tal axħar jidher li sa issa kellu iżjed saħħa e kif anke l-agenda tal-laqa tal-esguttif li waslet għant il-madwar il membru tal-esguttif ġema qabel, hemm għad-diskussjoni il-għada politika fil-Partit Nazzjonalistan u azzjoni konkreta. Dan l-axar suġġet xel bozoz xomor e kif tista' fissert keċċija jew azzjoniet ta' disċiplina fil ta' dawk li sfiduċjaw l-Delija. Nar il-ħat Ejdrin Delija għalli wasal l iżmina d u dawn se jħodhom fil-jim li ġejna. Dan ix xenarju ta' ħassep id deputati ribelli li sfiduċjaw l-kapa li xumma ma jridux li tkeċċow iz jridu li bqaw fil partit It-tajru l-Delija u jħarġaw jeħdu rridni ta' t tal-parti tal-Maduma. Din il-konfuzzjoni fil-fazzjoni ta' Delija titraxxendu kol fil-fazzjoni l-oħra. buzotti li konfermaw li Teris Komodini Kakija daħlet feles biex t-uqpos Delija bħala kap tal-oppozizjoni. Danek kif id deputati li l-Delija, rridu li l-Klaudio Grek iz-Dadan malajr da' l irterata u rrifjuta għax rrid karriera politika fit-tul. Ma Times komodini kakija konfermat li ma kienċ l-ewel għazla izda saddet toqba. Yes, it was meant to be Claudia Gregg, but I do have his full support. It was a weird moment um, because Claudio obviously is a very, very important element in the party.